Il-ġurnalist Karl Stanjo Navarra għamel talba l-inkjesta maġisterjali biex jiġu investigati l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista wara l-ħareġ kif grupp ta' ex ħaddiema tal-istess partit kellhom ammont ta' kontribuzzjonijiet soċjali jew kif magħrufin bħala l-bolol li bqgħu qatt ma tħallsu anke jekk dan kien obbligu legali. Da minbarra l-kwerela kriminali li se tinfetaħ kontra Austin Gatt, Joe Saliba u Lorenz Gonzi bħala ex segretarji ġenerali nazzjonalisti. Ma dawn hemm ukoll żewġ ex kontrolluri finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Nifhmu li dawn huma Noel Azzopardi li bħalissa hu direttur maniġerjali tal-Malta Independent u Antoine Portelli li jiġieħu Pier Portelli. Fid-diskors tiegħu it-tlieta fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela wkoll tkellem b'mod ċar f'dan ir-rigward. Flows daw mhux biss misruqa mill-pagi tal-ħaddiema tagħkom, imma misruqa mit-taxxi tal-poplu għaliex fl-aħħar mill-aħħar tafu illi l-gvern irid jagħmel tajjeb għal dawk il-kontribuzzjonijiet li intom ma ħallastux. Ara meta nitkellmu fuq hekk, ma titkellmux dwar organizzazzjoni kriminali, dwar kif mod strutturat intom sistematikament ħadtu dawn il-bolol u żammejtuhom fil-bwiet tal-Partit Nazzjonalista meta tridu niftħu inkjesta fuq hekk. Sa dan it-tant il-kap nazzjonalista Bernard Grek reġa' ma ċaħaġ din id-darba mal-Malta Today li ħaddiema tal-partit għandhom dawn il-bolol neqsin. Mistoqsi speċifikament minn One News it-tlieta dwar dan, Grek għalilna hekk. Diġà tkellem il-partit u allura m'għandix xejn iktar xi nżid